Mela, jiena nħobofna l-miliet. U darba, insomma, xtaqt nbiddel il-Christmas tree għax li kienet kbira ħafna. Le, u xtaqt jisa waħda. Sibta qabdet jena, x'daw famużi għal-jom. U bdejt nfittex online. U fuq sit partikolari. Mela, emu? No. In? Zon. Zon? Xaw. Le. Alright. Meta Għax ma tgħidilna. Meta jama. Alright, ħalli fini. Insomma, dikki. Meta jam. Jak tgħidli li fimta. Jien ma fim. Li ma mux kind of l-eżempju vera ħażin. So when you hear minna think as can save me. Sinons ASOS, ma nafx fejt noqdu ASOS. Le, għali. Jien ma fimti. Ma nafx għandha x'taqsam ta' ma diki. Sajdilkom wara. Anyway, u provajt nfitxa u bdejt nfittex Christmas tree. Ella. U din insomma telat li Christmas tree, tisba 50 euro kienet, u kienet Christmas tree ġviri bis-sajs saħħa, ġviri kienet isa 1 1-2-0, ma nafx kif kienet. 1-2-0, ma tamilx jek tiġi Le, kienet 165. Għaddejt minna. 165 iktwal minni. 180 mela kienet. 180 daqsi. Mela 180, kienet 180, kella. Christmas tree ta' 180 mux xogħol ta' immaġinu. Le, kienet tider kbira ġviri bis-sajs. Mela l-għura t-taqbess it-tub. Mela kienet tu xaħġa. Christmas tree 120. Le, xitu mela tu xaħġa. Kienet kbira. U dim sama jmdejt nfitta xinu ek u mort najt il-ġassa natlu għara di għalli t-vintaġ dak imbaras xie online. Għalli issa għaltu le sabiħa 50 euro jina tlu mis bdej li ma jistax ikun. U jim bqajt isni n-nizdaw jitfaw il-tratti taħħa, il-review, f'Zubek. Kienem, kollox. Kolla u di kienet bil... Jonglung, blank, trink, U di, eżatt, u di kienet bil-ċuċċu train maħħa, Ċuċċu train. Vera kienet, għet nisma. Għabba ċuċċu train. Mela dik kienet, ċuċċu train. ċuċċu train. Kienet għandu ċuċċu train tal-lejl. U mat kienem miktub li għek nżid 10 euro oħra, ikolli l-boċċi u għek maħħa. Maħna ċuċċu train boċċi. Enifmu. 55 euro. Ġifiri, 50 euros għandek Christmas tree ta' 2 meters. Ċuċċu train. U b'10 euros ma taħsebx li kienet naqa fixi. Kulħadd bidi għajli, imma jiena minn xrajt il-reviews u darbunhom somma ħriġ ma' sħabi u qed ngħidulhom xi xrajta. U kulħadd bidi għajli vera wertit kemm sabiħa u kulħadd jistenna di l-famuża Christmas tree. Mela għaddiet u ġejt biex tiġi. Ħafna u beda Diċembru. U jiena ovvjament qed nistenna di Christmas tree ta' sar biex narma Christmas tree arma jkollox. Le, mingħajr il-Christmas tree. U l-ħaqxajt il-għaddaw l-għek maħħa ufrim minnom Justin ċempilli konti xol u għalli wasallek envelope. Eċitament. Imma muġi Christmas tree, wasallek envelope. U jina tlu għalli jow biex tippikja forsi Christmas tree għax kun kbira. Ma nafx, għalli jow xaġa wasallek, zguru, li la bdejt nistenna. U jien kif wasalt kien miktub hi, thank you, insomma tal-li xtrajt di Christmas tree. U jiena ġofija kienem sticker imdawra. Iġveri di, l-sticker bis-serjet. Kif tiftaħa kienem il-Christmas tree, bit-ċuċċu train, impenġija, il-sajs, u bil-boċċi. Le, il-boċċi kienu stickers għal-jom li tweħilhom fuq. Serjeta. U l-Christmas tree kienet il-sajs it-tul tijaj, iġveri, mux it-tul tijaj, it-tul tali vera kienet, u l-wisa tali vera kienet, il-boċċi għal-jom ġo stickers, oħra biex tweħilhom fuq. U ċuċċu train, Training kien bħedja norijilkom. U sħabi bdejt nisqnajt. Kulħadd jistenna dil-Christmas tree tasal. Allura jisni u Justin. Da kien allaw. Għatlek jien. Da kien għallem għabadil għal-cards għataxumla bl-imqas. ċampel il-bank u blacklist tiħa. Dikki, ma vera,